Il-Malti jgħid li d-dinja rota, in-nies imagħżel u x-xitan idur u jagħżel. U propju matul din is-sena x-xitan jista' jiddeffes dembu biex itellef il-paċi fid-dinja. L-eks deputat Prim Ministru u eks Ministru tal-Affarijiet Barranin George Vella esprima it-tħassib tiegħu dwar l-aħħar dikjarazzjoni tal-President Amerikan fuq il-Korea ta' fuq. Ma nistax nimmaġina kif President Amerikan jien jista' jurdin nuqqas ta' responsabilità. Issa inti semmejt ġiex affarijiet, semmejt il-kwistjoni tal-Korea, il-bottuna u mhux bottuna. Il-Korea, il-fatt illi hemm dan l-stand-off mal-Korea ta' fuq huwa perikolus. Korea ta' fuq ma nafux eżatt x'inhi il-policy tagħhom u huwa bniedem Kim Jong-un huwa bniedem daqsxejn waħda ma tantx tista' tifhmu. Dr. Vella spjega magħna l-gravità tad-diskors minn dak li qed imexxi l-akbar qawwa fid-dinja. Però meta mbagħad qed li dan irid jagħmel diskussjonijiet mal-Korea t'isfel u l-Korea t'isfel iridu. Kif jew il-President Amerika qed jinna ma nikonoxxihomx? Dawn huma l-misteri li ma nistax nifhem fuq jien. Li tiftaħar inti l-buttuna mhux il-buttuna. Jesu qed jitkellem dan fuq xi joystick ta' xi computer. Dawn huma affarijiet serjissimi li qegħdin nitkellmu li jekk l-aħħar isqatt ikun hemm mossa li ġib dik knee-jerk reaction ta' f'daqqa. Il-Koreani jaħsbu l-Amerikani jagħmlu xi ħaġa u jibdew huma. Dan taf tfisser konflagrazzjoni sieħa fid-dinja. George Vella, b'esperjenza kbira fir-relazzjonijiet internazzjonali, saħaq li lilin mill-botti u risposti ta' Donald Trump u Kim Jong-un, iż-żewġ partijiet jeħtieġ li għall-ewwel darba jersqu madwar mejda. U għaliex le, wieħed għandu jisma' jien nitkellmu fuq mejda mingħajr kundizzjonijiet ħa naraw xi tridu nkom u x'iridu aħna. Għal lanqas tibda. U Rex Tillerson minnhom darba qal għal nintaqgħu għal lanqas nkunu tkellimna flimkien face to face. Imma mhux nibqa' neddet mill-bidu li bil-kundizzjonijiet tiegħi jekk darba ma rridux nitkellmu. Da ħajmur iktar estrem u iktar jibda jelqa' lilu nnifsu kontra t-teddida li jħoss li għandu mill-Amerika, dik li għandu Kim Jong-un, għandu fissazzjoni li tkun potenza nukleari u bla dubju. Dr. Vella temm l-intervista tiegħu b'kumment dwar is-sitwazzjoni fl-Iran fejn min kelli jaqbel mat-tisħiħ tad-demokrazija f'dan il-pajjiż li bħalissa għaddej minn protesti, jeħtieġ li ma nħallux borma oħra tbaqbaq li twassal għal kriżi umanitarja oħra. Jien ma nafx kemm hu responsabbli President Amerikan illi bil-tweets ixewwex illi għandha titkompla r-rivoluzzjoni x'irridu. Ikonna rivoluzzjoni tkisser pajjiż ieħor bħas-Sirja u naraw id-diżastru li għaddew minnu u l-problemi umanitarji ta' dawk in-nies kollha.